F'attività politika f'Santa Venera, il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela sema mingħand in-nies dwar diversi temi li jolqtuhom. Edukatriċi faħret l-inizjattiva Stabilta li daħlet fis-seħħ fi frar. Fil-kategoriji kollha tista' tgħid li l-konsumaturi jekk ikunu bil-għaqal jistgħu jħaddmu rashom u mhux biss igawdu minn dawn il-prezzijiet orħos imma anke jtejbu saħħithom. Tkellem ukoll veterinarju li nnotak fil-kors li għamel u barra minn Malta issa beda jiġi offrut f'pajjiżna. Issa smajna li fl-aħħar l-isptar ħajrġa' jinfetaħ. U mhux tal hekk l-isptar ħajsir learning hospital, ġifieri ħajkun hemm li ħajalmu fih. Għaliex? Għax smajna wkoll li ħassir il-kors tal-veterinarja Malta. Tkellmet ukoll studenta universitarja li nnutat kif l-istupendju qed jiżdied sena wara oħra. Lura fl-2022 kellna stipendju ta' €91.75. Illum il-ġurnata qed nibbenefikaw minn stipendju ta' €113.35. Jiġifieri f'temm ta' 3 snin kellna żieda ta' iktar minn €20 fix-xahar. Ektar Snar qasam l-esperjenza tiegħu dwar l-inġustizzja l-passat u Dr. Bela spjega li l-Gvern ma stax jibqa' ċas quddiem dawn ir-realtajiet dwar is-suq tal-kera. L-Prim Ministru tenna li l-Gvern jibqa' impenjat li jsaħħaħ u jipproteġi id-drittijiet tal-partijiet kollha involuti. Dwar l-isports Dr. Bela fakkar kif il-Gvern wettaq bosta proġetti infrastrutturali biex isaħħaħ dan is-settur. Il-Prim Ministru temm l-attività f'Santa Venera b'dan il-messaġġ. U fit-8 ta' Ġunju hemm deċiżjonijiet ċari li kull wieħed u waħda minnkom irridu jieħdu. Jekk aħniex se nibqgħu mixjin f'dit triq tas-suġġetti li tħaddidna llejla, nindirizzaw ir-realtajiet tan-nies u naġixxu dwarhom, jew aħniex se nħallu l dak l-establishment illi kif smajna ħoloq inġustizzji mal-poplu, ħoloq inġustizzji fuq inġustizzji, ħoloq biżijiet fuq il-poplu tagħna u ħalla l-poplu għarrieħu. Mela l-għażla ta' 8 ta' Ġunju ma' kuljum li għaddi qed tassumi dimensjoni dejjem akbar.